Fl-aħħar jiem 3 infermieri li kienu stazzjonati fit-taqsima tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei flimkien ma' numru ta' professjonisti oħra li jiffurmaw parti mill-Assoċjazzjoni tal-Infermieri fl-Emerġenza ġew aggrediti f'żewġ inċidenti separati waqt li kienu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. F'post fuq Facebook l-Assoċjazzjoni tal-Infermieri fl-Emerġenza filwaqt li esprimiet is-solidarjetà mal-membri li ġew aggrediti ikkundannat inċidenti ta' dan it-tip. L-Assoċjazzjoni tenniet li dan l-aġir mhuwiex aċċettabbli fuq l-infermieri u l-professjonisti fil-kura tas-saħħa li jkunu qegħdin jippruvaw jaqdu dmir tagħhom u jagħmlu xogħolhom. Insistew illi mhuwiex aċċettabbli li l-professjonisti jiġu fastidjati b'mod verbali jew saħansitra attakkati fiżikament waqt li jkunu qed jipprovdu ir-rwol tant kruċjali. L-Assoċjazzjoni sostniet li l-vjolenza fid-dipartimenti tal-emerġenza ma taffettwax biss lil professjonisti tal-kura tas-saħħa iżda tinterferixxi wkoll fil-kwalità ta' kura li l-pazjenti jingħataw. Net News jinsab informat li dawn iż-żewġ każi li seħħew fl-emerġenza qed jiġu investigati mill-pulizija.